Pajjiżna bħalissa għandu nuqqas ta' madwar 600 infermier, ċifra li qed twassal biex is-settur tas-saħħa f'Malta ma jaffordjax jinvesti f'servizzi ġodda minħabba li m'hawnx infermiera biżżejjed u problema li l-Ministru tas-Saħħa qatt ma ndirizza. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fl-uffiċini tal-MUMN f'Ħalqormi, il-President tal-Union tal-Infermiera u Wiebel Paul Paċ enfasizza ħtieġa li jsir aktar investiment f'din il-professjoni minħabba li numru ta' infermieri qed jitilqu għax iħossu li mhumiex imħallsa biżżejjed filwaqt li m'hemmx biżżejjed rispett għax-xogħol tagħhom. L-iktar 3 punti importanti li l-MUMN qed tisħaq fuqhom huma l-importanza li jkunu msaħħa l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-infermieri u l-Wiebel sabiex dawn jibqgħu jipprattikaw il-professjoni tagħhom. Li iktar żgħażagħ ikunu mħajra sabiex jidħlu għal kors ta' nursing, kif ukoll ikun hemm setta proposti attraenti sabiex dawk l-infermieri li telqu minn dan l-impjieg jerġgħu jiġu lura. Jiena l-appell tiegħi li l-Gvern huwa bil-pakkett finanzjarju li aħna li qed nipproponu qed nintaqgħu fuq mejda jekk hemm bżonn anke kuljum biex da jiġu pubbliku ħalli n-nurses ikunu jafu x'hemm għalihom biex forsi nibdew nindirizzaw dil-pjaga qawwija li għandna li saħansitra issa qed jifqu ċertu servizzi għax m'hemmx nurses. Paul Paċ qal li numru ta' infermieri qed ikomplu bl-istudji tagħhom għal professjoni ta' tabib kif ukoll professjonijiet oħra. Apparti dan ammont minnhom qed imorru jaħdmu barra minn Malta peress li l-infermier Malti huwa l-uniku fl-Ewropa li jitkellem tajjeb ħafna bl-Ingliż. Konsegwenza ta' dan kollu pajjiżna spiċċa f'sitwazzjoni fejn ma jistax jinfetaħ servizz ġdid fis-settur tas-saħħa għax m'hemmx biżżejjed infermieri. Paul Paċ żied jgħid li hemm makkinarju li ma jistax jitħaddem għax m'hemmx nurses biżżejjed, dan apparti lista sħiħa ta' servizzi li ma jistgħux isiru. Il-President tal-MUMN fakkar kif qed ikun hemm ċirkostanzi fejn l-infermieri qed jispiċċaw jeħlu kollox huma. Kien hawn fejn jagħmel aċċenn fuq il-problema relatata mal-constant watches, trattament li jordna t-tabib fejn pazjent ikollu bżonn assistenza l-ħin kollu. Iżda l-isparijiet spiċċaw f'sitwazzjoni fejn dan huwa impossibbli li jsir minħabba li m'hemmx infermieri biżżejjed biex jagħmlu dan ix-xogħol. Paul Paċ fakkar fil-każ tal-infermier fl-Isptar Monte Carmeli Joe Paċ li qed jaffaċċja akkużi kriminali, akkużi li jafu jwasslu għal sentenza ta' priġunerija. L-MUMN qed tappella lill-Gvern sabiex jinvesti iktar f'infermieri u Wiebel filwaqt li jieħu l-azzjonijiet kollha neċessarji sabiex tkun salvagwardjata din il-professjoni.